ġbarretna flimkien mulej, kelmetek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għada, hemm ta' marit mulej, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tinġbarna fl-imkien hawnhekk f'dan is-santwarju tal-Madonna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. Aħna li qegħdin nifirħu qegħdin f'din il-ġimgħa speċjali ta' żmien il-Għid. Biex inkunu denji ikun jistħoq ilna niċċelebraw fl-imkien ejjew niċċekknu qudiem il-mulej u nitolbuh jgħinna u jaħfrilna. Nistedinkom tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom, min-naħa tiegħi se nofru qdisa l-erbieħ ta' Dolora, Tony, Giuseppi u Rosanna Muscat. Int is-sliem veru tagħna mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-Għid li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Int il-għena u l-ferħ dejjima tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ngħidu fl-imkien glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet. Infaħru, imberku, nadurawk, natuk ġieħ. Mulej Alla Sultan tas-sema. Mulej Iben waħdini Ġesu. Mulej Alla. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi d-nubiet. Int li qiegħed fuq il-lemin ta' għaliex int waħdek qaddis. Int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Sant fil-glorja tal-Misser. Hawn quddiem hawn ħafna bankijiet vojta. Ejjew quddiem. Bravi, m'hawnx għalikom, ibqgħu deħlin. Ibqgħu deħlin, quddiem għandna l-wisa. Grazzi. Ejjew quddiem dejjem. Nitolbu. O Alla, int ta' kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Fit-tiba tiegħek għatina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistħoq ilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru u Ġwanni
kienu tillejn lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju li jgħidulu is-sabeħ biex jitlob il-karità lil dawk li kienu deħlin fit-tempju. X'inra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deb m'għandniex, imma dak li għandi se nagħtihulek, fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi. U qabdu min idu l-lemminija u qajmu. Minnu feħ riġleh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġleh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħal lil Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħal lil Alla. Għarfu li kienu l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bib is-sabeħ tat-tempju. U beqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Faħru l-mulej u xandru ismu. Għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Għannulu u doqqulu. Xandru l-eġibijiet tiegħu kollha. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Faħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Nisel Abraham l-qaddej tiegħu u lid Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham fil-weda li ħalef lil Iżak. Nqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alla jbierik. Idħlu, ersqu law. Ersqu dejjem il-qudiem jew fil-ġnub. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li 2 mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejnietom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejnietom. Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommhom u ma setgħux jarfuh. U għalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja. U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom li kien jismu Kleofa
wieġeb u qallu inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx f'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. X'ġara? Sajnu rwieħkom, edħlu, ejja. X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu dak li ġara il-Ġesu ta' Nazaret li kien profeta, setan, fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur, ġifieri Ponzju Pilatu, biex ikun ikkundannat għal-mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġirajja. Issa wkoll xi ħut minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni f'dejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli u qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi ħut minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa. Imma lilu ma rafx. Qalilhom Ġesu kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu il-profeti. U ma kellux il-Messija ibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda, tan Ġesu dejjem, u beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fuqu fl-Iskrittura. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' bir-ruħu li kien ser jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġieluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm, ibqa' magħna. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom 4 affarijiet. Ħal ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda hu għab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalem. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmum. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej bil-qeda. Tantu Vanġelu sabiħ u rik u fih dettalji li ma nafx fejn sa nibda minnu, ma nafx. Għax iġennek dal-Vanġelu, iġennek. Sar studju kbir fuq kull kelma. Imma ħna l-ħin. Mena, 2 mid-disċipli. Ġesu kellu 3 kwalitajiet ta' nies. Il-folla.
xi darba anki eluf il-folla. Id-disċiepli kienu 70 dejjem ta' ġewwa, 12 l-iktar qrib, id-disċiepli 2 u l-folla. Dawn kienu minn dawk is-70 ruħ, disċiepli. Hemm differenza. Dawn Ġesu ġeli bagħthom kienu jemmnu ħafna f'dan Ġesu. Qalulu konna nemmnu ħajamel il-mirakli jagħmel u tagħlim u jaħles l-Iżrael. Qalulu ma qabduh il-kapijiet tagħna ħaduh għand il-gvernatur li kien Ponzju Pilatu, ikkundanna ħalmew qegħdin jgħidu l-istorja għax hu minn għalih ma jaf xejn. U kienu minn għalih ma jaf xejn. U kienu li għadda minn dan kollu ifmu l-Vanġelu. Tawh il-mewt sewwa u salbuh. Aħna konna nittamaw illi ħaj. Issa jgħidulu. Xi nisa minn tagħna ħasduna. Tawna xokk. Għalex tawna xokk? Għax marru kmieni fil-għodu fejn il-qabar biex jidilkuh u l-katavru tiegħu ejwa u dak bniedem dak Alla x'katavru. U ġew jgħidulna li deru ilhom xi anġli u qalulhom isma' dak. Issa huma rrakkontawlu lil dan il-barrani, inti biss il-barrani qalulu. Issa ħajkellemu hu. Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu il-profeti dwaru. Ekku ħut il-eżies is-sabiħ tal-Iskrittura. L-Antik Testament, il-profeti għalmu tkellmu dwar Ġesu. U dak kollu li tkellmu l-profeti kollha qalna hemmhekk. Kollu twettaq b'Ġesu. Boloħ. Emmnu u kompla jgħidilhom ma ħabbrowx il-profet li kellu jbagħti biex jidħol fil-glorja. U dan il-bniedem, dan il-barrani, dawn it-tnejn beda, isemakum sabiħta, beda. Minn Mosè ġifieri mill-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura. Jgħidulhom kienu jaħsbu li kitibhom Mosè, il-liġi, it-Torah. Minn Mosè u l-profeti kollha. Ġifieri 4 kbar u 12 żgħar profeti. Profeti ifissrilhom dan il-barrani jfisser dawn it-tnejn kull ma hemm fl-Iskrittura fuq minn at-Testament il-qadim ippriedka u ħabbar fuq Ġesu. Fuq. Għallimhom, għamilhom katakezi dan il-barrani li minn għalihom ma jaf xejn x'ġara f'Ġerusalem. U kienu miskin, kienu. Waslu ħdejn id-dar u għamel tabberu u ħajibqa' sejjer. Għamnek mhux id-dar tiegħi, intom wasaltu. Iżda huma għamnek toħroġ l-ospitalità kemm hija ħaġa sabiħa. Qalulu għaw sentenzi bqa' sabiħa. Min imur hemmhekk jien mort kemm il-darba hemmhekk f'dan il-post. Hemm miktub bil-Latin. Mane nobiscum Domine, ibqa' magħna mulej, hekk qalulu dawk kemm hija sabiħa. Ibqa' magħna fejn sejjer. Ibqa' magħna kull bokkun ixtof ftit ilma jew ftit żimbejt u norqdu. Imbagħad laqgħa tibqa' sejjer. Ibqa' magħna għax sar ħafna ħejn. Bidlam fejn sejjer. U l-jum wasal biex jintemm. Stidnuh. Aħna Ġesu nistidnuh xejn, jibqa' magħna, l-Emanueli Alla magħna, nistidnuh xejn jibqa' magħna, fid-djar tagħna. Jew Alla ħares qatt ma baqalux wisa Ġesu fid-djar tagħna. Alla ħares. Ibqa' magħna. Daħal biex joqgħod magħhom.
Issa ġej kollox. Waqt li kienu fuq il-mejda, naturalment inħaslu, striħu, issa ħajjiklu. Fuq il-mejda, Ġesu ħajamel erba' affarijiet li huma prova li għamel l-Ewkaristija. Għamel il-sagrament tal-Ewkaristija. L-istess 4 affarijiet li kien għamel il-ħamis ta' qabel, il-ħamis fil-għaxija. Meta aħna il-qasis jaħsel saqqajn l-apostli ħatifuni, il-ħamis fil-għaxija. L-istess 4 affarijiet. X'inhu huma dan l-affarijiet? U anke li għamilhom il-qassejs fil-quddisa. Qabad il-ħobs. Qal il-barka, imbirek int mulej, s-salawat ngħidha jien, imbirek int mulej għallex għożbuk tatina l-ħobs jew l-imbejt. Qal il-barka. Qasmu u tawlu biex jieklu. Dawk it-tnejn issa, mhux it-tnax, it-tnejn. Dawn id-disċipli ta' Emmaus. Tawlu. Għara kif ma kienx għadu ħobs, kif sar ħobs ikkonsagrat issa. Imbagħad malli ħadu l-ħobs. Infetħulhom għajnejhom, din il-aqwa kelma, infetħulhom għajnejhom. Afantos bil-Grek. U għarfuh, il-laħwina. U għab minn qudiem, mbaqgħux jaraw iktar. Imma kien għadu preżenti magħhom, fiex kien għadu preżenti magħhom? Fil-ħobs li jikkonsagra. Kien għadu magħhom. U x'imma baqax magħhom. Bdew jgħidu, xin kan ikellimna, kemm konna buluħ, xin kan ikellimna u jgħallimna u jfissrilna l-iskrittura, isimgħu kemm sabiħa. Qalbna, ġewwa fina ma kienx imkebsa. Kienna xi ħaġa, konna qegħdin iħossu xi ħaġa, kif ma ndunajniex. Qalbna kienet tħabbat, imkebsa, għax dak kien jgħallimna u jfissrilna l-iskrittura. U tant inbidlu, għax Ġesu jibdlek ħuti, meta tkun ma' Ġesu jibdlek, tant inbidlu fil-li kienu beżanejn, fil-li dalam, oqgħod magħna, u min għandu l-Ġesu. Dak il-ħin stess għamu. U reġgħu lura 11 kilometru jew 12 kilometru ieħor lejn Ġerusalemm, fil-li dalam, fil-li jaw il-bot, fil-li beżanejn. Għax iltaqgħu ma' Ġesu, reġgħu lura, kien iktar dalam, marru Ġerusalem, isibu l-11, preċis, 11, mhux 12, għax wieħed minnhom 11, u qalulhom, tarfulhom xi ġralhom fit-triq. Sa nitalmu ħuti l-eżiż, ħa nitalmu dejn nara. Li min għandu l-Ġesu miegħu, min għandu l-Ġesu f'qalbu, għandu kollox. Min għandu il-Ġesu sieħeb tiegħu u jimxi wara t-tagħlim ta' Ġesu, qiegħed f'postu, qiegħed fiċ-ċentru. Sinjur Alla, inti ħlaqtna għalik. Min m'għandux il-Ġesu miegħu, min il-fiduċja tiegħu qiegħda f'xi ħaġa oħra, f'xi ħadd ieħor, f'xi idolu ta' din id-dinja, allura jiddispjaċini ngħidlek għadek ma sibx it-triq. Dawn iltaqgħu ma' Ġesu verament, issa kemm mhux fuq fommhom imma f'qalbhom, bidilhom Ġesu u saru apostli ta' Ġesu. Ejjew nitolbuh il-Ġesu f'dan iż-żmien tal-għid, dan il-Vanġelu tant sabiħ ta' Emmaus, id-disċipli ta' Emmaus, biex bħalhom aħna niltaqgħu verament ma' Ġesu u nħalluh jibdilna, iqaddisna u jimlina bil-paċi tiegħu.
inqumu bil-wieqfa. Nitolbu lill-Alla missierna biex bħad disċipli ta' Emmaus aħna wkoll narfu il-Ġesu. Għall-isqfijiet, presbiteri u djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom meta jxandru il-kelma ta' Alla. Nitolbu għall-missjonari li għandhom ir-responsabilità li jgħallmu u waslu fost il-ġnus l-isem ta' Ġesu ta' Nazzaret. Nitolbu għalina l-lajċi bħala letturi u dawk li naqdu fl-Ewkaristija biex nagħmlu din l-opera ta' karità b'imħabba kbira. Nitolbu għall-erwieħ li għalihom qegħdin noffu l-qudiesa u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu Mulej Misser Qaddis nitolbuk biex ibnek Ġesu jibqa' dejjem magħna. Nitolbu ilu Ġesu din it-talba ta' ibqa' magħna Mulej, ibqa' magħna. Bi Kristus Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti għas-sakrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi il-korla tiegħek għalina u s-salvana bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xira ta' sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħa kbar inxandruh f'dan il-jum li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-Eid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmen tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs bħal disċipli ta' Emmaus isemmew ħal-ħobs radd il-ħajr ir-ringrazzja qasam tal-disċipli u għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr ta' li d-disċipli għalilhom ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħankantaw flimkien illum l-aqwa żmien bħalissa. U l-mulej, u l-mulej. Flimkien. U għamin bejluwit. Kol irkoppat, kol il-sinjis ar. Bravi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Dolora, Toni, Giuseppi u Rosanna Muscat. Daħħal lilhom u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Jaħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek għatija slim u laqda li jien trid fiha int li tgħix bis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub ta' dinja, ħen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
il-ġisem ta' Kristu. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddisnijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, alleluja. Il-Kristu tal-ħlejja, jissid wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri l-nisa il-post feqedqu, nannu
Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu, int naddaftna mulej minn kull taħsil tal-imoddi, għatina li jitqarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek, tbiddilna bħolqien ġdid bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Stennewni, morru fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Inselmu l-Madonna qabel immorru. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-Familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.